Naim, hija dajsa kollha kemm tal-injam twila 13 metru u tiżen 12 tunnellata. Għandha ma' 90 sena u oriġinarjament mill-Eġittu. Issila l-bosta xhur fidej l-għaqda mhux governattiva Generation Change u tinsab marbuta fix-xatt tal-Kalkara. Hija l-oddewlenija tal-proġett li tmexxi din l-għaqda u l-Hands on Deck li huwa bbażat fuq tagħlim informali għaż-żgħażagħ ta' bejn l-14 u l-25 sena. Il-youth worker Christian Metzi għall il-TVM News li l-idea wara dan il-proġett li minn barra li żgħażagħ jgħallmuhom it-teorija, iħeġġuhom jużaw idejhom biex jitalmu wkoll il-ħiliet tal-ħajja b'mod prattiku. Tru dan il-proġett billi nirrestawraw u nżommu l-manutenzjoni ta' din id-dajsa, iż-żgħażagħ ħajkunu kapaċi jew jesperjenzaw li jaħdmu fi gruppi, jittekiljaw problemi u jużaw jaraw kif ħajsolvu dawn il-problemi b'mod kritiku, dak li ngħidu critical thinking. L-dajsa hija l-lodda biex iż-żgħażagħ jesperjenzaw dawn l-affarijiet. Jew bħalissa dal-għodu ġejjina u sibna lill-pompa il-bilġ bħal mhix qed taħdem sew. Ġifieri u dik hija l-problema. Mela iddiskutejnija rajna x'ħan nagħmlu x'hemm bżonn isir u żgħażagħ sabu s-soluzzjoni qed nippruvaw nirranġaw dik il-problema. Żied li b'kollox Generation Change għandha madwar 10 żgħażagħ jaħdmu fuq dan il-proġett fosthom James Kutajjar u Ismail Darmanin ta' 20 u 21 sena rispettivament. U ma jmorru abbord id-dajsa biex jaħdmu fuqha minn tal-anqas darba fil-ġimgħa. Hija xi ħaġa li qatt m'għamilt, jiena qatt ma mort fuq dajs, ma tantx mort fuq dajsa ħli fil-Gozo Channel u hekk. Allura rrid niġi nipprova l-ewwel nett nara x'manutenzjoni hemm bżonn. U naħseb meta kont żgħir dejjem fil-verità xtaqt illi kolli nara d-dajjes, kont nara d-dajjes dejjem kont narahom sbieħ ħafna hekk u dejjem rajta bħala xi ħaġa sabiħa hekk li tirrestawra dajsa. Ninvolut dal-proġett issa madwar sena u nofs. Kien proġett li offri li ħafna affarijiet u n-esperjenza li bħala Maltin u nitallem iktar dwar l-artiġjanat ta' dajjes tal-injam u tani opportunità nitallem ħafna. U ma jħeġġu biex aktar żgħażagħ jitħajru jissieħbu f'dan il-proġett bħalissa Generation Change għaddejja b'kampanja biex tiġbor fondi bilan li tixtri magna ġdida għal din id-dajsa għax li għandha mhix tajba. Il-youth worker Christian Metzi qal li l-iskop tad-dajsa u li tibqa' postu spazju għaż-żgħażagħ anke meta jitlesta x-xogħol kollu ta' manutenzjoni. L-ħsieb ta' Generation Change li żgħażagħ jibqgħu jużaw id-dajsa u anke jkunu kapaċi jbaħru biha.